It-tnejn ingħata bidu għaċ-ċerimonji ta' gradwazzjoni għal studenti universitarji li temmew b'suċċess l-istudji tagħhom. Matul l-ewwel żewġ ċerimonji iggradwaw madwar 200 student mill-Fakultà tal-Ekonomija, tal-Management u tal-Accountancy. Bl-ikbar ammont ta' studenti madwar 100 se jiggradwaw fl-Accountancy b'Masters. Fiċ-ċerimonji saru diskorsi minn Mario Thomas Vassallo, lecturer fid-Dipartiment tal-Public Policy, u minn Emanuel Said, lecturer fil-Fakultà tal-Ekonomija, Management u Accountancy. Id-diskors ta' Mario Thomas Vassallo kien wieħed ibes ħafna u sostna li l-istorja ta' pajjiżna wriet li l-poplu jafixhom ir-rieħa ta' korruzzjoni u jinduna b'min qed jisserva bih minflok iservih. Fi żminijiet tal-lum qed naraw nies ivvizzjati b'attitudni ċinika, egoiżmu, rejba u arroganza, sostna Vassallo, dan għax jaħsbu li għandhom dritt divin biex jibqgħu jmexxu lil pajjiżna. U saħaq li minkejja dan iż-żmien li qed ngħixu fih għandu t-tama li terġa' titnissel il-fiduċja tan-nies fl-awtoritajiet ta' pajjiżna. U ħeġġeġ liż-żgħażagħ sabiex jużaw l-erf tagħhom biex jirriformaw l-istrutturi ta' pajjiżna. Mario Thomas Vassallo temm id-diskors tiegħu billi stqar li jinsab konvint li dawn il-gradwati l-ġodda għandhom il-kredenzjali kollha sabiex jagħmlu bidla l-aħjar. Min-naħa tiegħu Emanuel Said awgura lil gradwati kollha kull suċċess fil-karriera tagħhom. U qal li reputazzjoni hija importanti ħafna. Mingħajr reputazzjoni tajba ma tkunx tista' tibni relazzjonijiet. Sostna li għandhom ikunu kawti f'dak kollu li jagħmlu u jgħidu, b'hekk biss jistgħu jimxu l quddiem fil-karriera tagħhom. Intant, wara li jintemmu l-gradwazzjonijiet fil-Knisja tal-Ġiżwiti, imbagħad jingħata bidu għal ċerimonji oħra ta' gradwazzjonijiet, din id-darba fis-Sala Ser Demi Żammit fl-Università ta' Malta.